Ħafna jistaqsuni jkollhom kurzitajiet dwar it-teatru manwer. L-aktar dwar l-istorja tal-ħares tat-teatru. Kontu tafu kif kienu jagħmlu l-ħsejjes waqt xi produzzjoni, bħal pereżempju il-ħoss tar-riħ. Ħolqu din il-magna li xnidda wara bidejk joħroġ ħoss tar-riħ venven. U bħal kull teatru fid-dinja, aħna wkoll għandna diversi stejjer paranormali relatati mat-teatru. L-iktar waħda popolari iddur ma' box numru 17, din il-box ta' warajja. Rapporti ta' nies differenti jgħidu li raw din il-box tintela bħalisu duħħan u f'daqqa waħda jisparixxi. Oħrajn qalu li raw del bil-qiegħda fuq is-siġġu ta' ġovija. Artisti jgħidu li semgħu bibien jinfetħu u jingħalqu meta kienu ċerti li ħadd ma kien hemm. U oħrajn jirrakkuntaw okkażjonijiet differenti fejn semgħu vuċi ta' mara bħal donnu qed kanta għanja ta' tfal. U ħafna jistaqsuni, nibża? Jien kemm il-darba kont hawnhekk waħdi fl-għaxija u qatt ma rajt u smajt xejn.